Mal-40 għaqda tal-banda se jibbenefikaw minn investiment ta' 100,000 euro permezz ta' skema msejħa tal-lim tal-mużika. Din l-iskema tnediet fl-aħħar tas-sena li għaddiet mill-Aġenzija Żgħażagħ b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Każin tal-Banet u permezz tagħha l-għaqdiet se jkunu jistgħu jgħallmu liż-żgħażagħ qatt ta' strumenti mużikali. Fil-waqt li feraħ li l-għaqdiet kollha li benefikaw minn dan l-investiment, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kit Azzopardi ringrazzja lill-għaqdiet tal-Banet ta' kemm jgħinu biex jinżammu ħajjin it-tradizzjonijiet tal-bliet u l-irħula tiegħu u għall-kontribut tagħhom fis-soċjetà. Prattikament qed ngħinu direttament il daw is-soċjetajiet il daw il-każini tal-banda biex huma joffru it-tagħlim tagħhom liż-żgħażagħ tagħna. Nafu kemm il-festi huma importanti huma parti mill-wirt kulturali tagħna kif ukoll apparti l-festi ngħid diversi kunċerti li jsiru matul is-sena. Min-naħa tagħha, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma saħqet dwar l-importanza li aktar għaqdiet tal-banda jaħdmu maż-żgħażagħ u sostniet l-Aġenzija se tkompli bil-ħidma tagħha sabiex aktar żgħażagħ ikunu involuti fl-għaqdiet tal-lokalitajiet. Min-naħa tagħhom rappreżentanti tal-għaqdiet tal-Banet spjegaw kif dan l-investiment se jgħinhom sabiex ikomplu t-taħriġ mużikali tagħhom liż-żgħażagħ. Jgħinu lirna każini inkomplu bil-kurrikum ta' tagħlim matul is-sena kollha biex kemm tfal u kemm żgħażagħ ġodda jibdew jitalmu strument. Rridu mmexxu l-tfal tagħna li jkunu leaders diġà fil-gruppi tagħhom fis-sezzjonijiet tagħhom biex il-banda ma tibqax dejjem titgħallem il-mużika bit-tradizzjonijiet antiki mallum qegħdin nogħduhom f'kultura ta' tagħlim ġdid illi l-banet jridu li narawhom jissaħħu iktar għall-futur. Il-fondi ġejjin biex inkomplu niġbdu aktar żgħażagħ bħal din is-soċjetà mużikali, l-ewwel qed hija arti mużikali, ir-raħal tagħna għandu bżonn din l-għajnuna u hekk se jiġri u hekk se nagħmlu biex inkabbru l-festa. Il-festa hija l-kultura tal-Maltin.